Natukom merħba, grazzi li għadim maħna u nispera t-insabu mek rilassati. Isse katkom xtiklu jew le, ovvjament għax naf li, ovvjament għaw minna du jikollu fadallu ħafna affarijiet u ħafna ikel. Ma somma l-importanti, it-teħdu għos, muxe? Aħna, niklu maħna l-eżerċizzju. Naqra minn kollu, xe importanti, importanti ħafna. Grazzi l-daw kolla mil-ġdid li battunna ħafna messagġi. Kif najdilkom kull ġimgħa napprezzaw ħafna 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 għaliex wara kull programm imorru naraw il-messaġġi tagħkom u vera hekk. Neħdu gost ħafna ħafna ħafna. Grazzi mill-qalb. Il-programm tal-lum ilna biex nagħmluh mill-bidu tal-iskeda. Ilkom, mhux ilna. U anki intom battunna ħafna biex nagħmlu dan il-programm. Fil-fatt il-programm tal-lum it-tema tiegħu hija l-indafa. Mamma mia, ejja, għaliex din hija xi ħaġa issa drajtu li kull intervista li jkolli kemm fuq magazzini kun xi porti li nkella anke fuq televiżjoni dejjem tissemma l-indafa. Jina min jaf, il-papoċċi, tas-sodda. Jina min jaf vera, inħobb l-indafa ħafna, xi kultant ħankun onest, il-verità. Naqra wisq. Kif jgħidu żejjed kun nies, anke għall-persuni li tgħix magħhom għaliex taf kif isek ma tixkun iż-żejjed. Però jiena minni hekk issa nipprova ta' nipprova. Jiena meta kont noqgħod id-dar mommi fissata wkollix li hemm dorri fl-indafa, però jiena Min ixxu wieħed jiġifieri mhux ħalli nitlef ħarġa biex noqgħod id-dar innaddaf, inti tagħmilha. Oh. Imma forsi għax dejjem sibt l-indafa, ġifieri jiena hija nitfani fejn laqat laqat u fejn ħabat ħabat, hekk jgħid il-Marti tajjeb. Jiġifieri llum ħadd għażlu tim rajin jew tim Ġożmar, tim rajin għal dawk li intom tħobbu l-indafa. Fissati. Mux ħobbu l-indafa. Għax aħna l-kelma fissati d-dejja. Għax aħna l-ħobbu l-indafa u koll. Meta xaħat id-dina fissati. Mejna jdu forsi naqra iktar iż-żejje. Mel-intom notfa ħafna aħna rilassati. Ħafna. Iktar relax. Roko relax, pero roko ma jħammiċ. Kun qed ngħid il-verità għaliex roko d-dar issa hemm min jgħidli tal-familja ħbib tiegħi stess, Ivanka l-kelb bħalek. Għax jiena roko meta ntih trid pereżempju d-dar. Imur jikolla f'post partikolari, ma jikollix mal-art. Jo fissodda tijaw. Jo fissodda tijaw. Jo hemm ta' pizzajr. Għabel toħroġ għat-terrazzin barra. Biex ma jfarrak li x-malajt. Imma għala. U x-rok. Drajt issa. Rritu marri, ċeħ, jidra kellu. Għajjajt u kol. Nibdaw bit-tim tijak. Għan nibdaw l-akom ma t-tim tijaj. Dawn u mal ħalli jilabu ma t-tim Ġożmar. Dan Mauro Kiċer. Jaħdem bħala stilista tax-xar u l-passjoni tiegħu huwa s-safar u l-kant. Dan l-aħħar reġa' beda jkanta u jħossu li jista' jkun verament u meta jitla' fuq il-palk. Iqisu bħala wieħed mhux milli fissati fl-indafa għax jemmen li fil-ħajja prijoritajiet aktar mill-indafa biss. Din Carmen, om ta' żewġ titfal u mara miż-żewġa, tħobb ħafna l-moda u tħobb timmodella. Hija waħda tewmin identiċi u sallum in-nies anki ta' ġewwa stess għadhom jitħawduhom. Mhux xi waħda fissata fid-dar fejn laqat u fejn ħabat ħabat. Dan Fernando għandu 34 sena u għadu single, iffissat fil-Eurovision. Kieku ma tiġix il-housekeeper id-dar ma jnaddafx. U jixtieq umur sal-qamar qal u bit-teknoloġija u l-iżviluppi li saru naħseb li mhux impossibbli. Dan huwa t-tim tiegħi għal din il-ġimgħa. Mintom xindaf ħafna, ma eja ħan irbħulom li fissati. Grazzi tal-li għacċettajtu li tkunu maħna, grazzi ħafna. Romano Kassar bħala auguri għal-rep, batunna l-Aurora għawnek li nittama li ġibinna il-xortit tajba. Ok, mela, jiena minna ħati għaj għandi u kol kif jamlu kol ġima batunna tjub bl-isem ta' Milano. Ma dajt, illum għanna bl-isem ta' Milano. Għax tħobb tmur Milan. Bħalissa, bħalissa ma tantx. Nixtieq ikun dur id-dinja. Imma ovvjament, ix-xogħol tagħnu li hu. Insomma, dak huwa t-tim ta' Ġożmar u dan huwa t-tim tiegħi. Kif jaf kulħadd jien iffissat fl-ordni u fl-indafa u llum sibt il daw it-tlieta bħali. Din Nancy, om ta' żewġ subien tewmin. U taqsam ħajjita mal-partner tagħha Ruben. Twildet u għexet bil-Kirkara u devota ħafna għal Santa Lina. Tħobb tgħin ħafna lil kulħadd u tinkwieta fuq kollox. U fissata fl-indafa wkoll. Dan Vince Taljana huwa assistent kap ta' skola medja u missier ta' żewġ ulied, Kristina u Miguel.
u għaw kol minn Birkir Kara, imma jiex għazzabuċ. U għaw iħet fos disa aħwa. Iħob ħafna ħafna d-dar, għanzi, iffissat. Dan, Jurgen Manikolo, l-uniku iħet singil mit-tim tijaj, u għet ifittex l-imħabba smajt. Iħob ħafna jisifer, u fissat fuq il-kremi tal-witx. Għandu ħolma li hija diffiċli, imma mhux impossibbli ta' jixtieq isir popstar u jagħmel kunċert kbir. Dan hu it-tim tiegħi għal din il-ġimgħa. Emma lom. Issa. Aħna wkoll rridu nirbħu, hux vera. Bla dubju. Preparati. Loser ħafna. Vera ju? Ħafna. Mela aktar u aktar. Jurgen nimmaġinaħ li huwa bad loser imma minn dak tal-ġliet. Għadna security zawd, għadna ġej. Mela! Rawħ jieġi leċi zawċ parking lot għaluli. Issa naraw, għanna ħafna x'nir rakkuntaw. Illum għanna ħafna affarijiet ukoll xi ngħidu, għanna ħafna logħob ġdid ukoll ġi importanti b'qgħu magħna, però nilqgħu magħna wkoll ħanaraw kif beda wkoll din is-sena, sinjuri, ħatlef, Mr. Christian Oding! Kif aħna? All right. Għaxxar xaru x'naqra kien. Kont ħanajlek x'naqra kattandek ħabib tiegħi. Ħafna. Jadulli li qed nidher iżgħar. Qed tidher iżgħar, ħanaraw naqra l-ġemp, ħares naqra l-hemm wara lejn Nancy. All right, issa, all right, sorry, ħares naħal oħra. Prost, isma. Ħajna għana kol ħana għana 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 Mela, inti, għandu xadek. Dak il-lajn wahdu għana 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 Isma, inti ftaħt li ma kategorija ta' A. Mustan it-faki. Naħseb ma tijaj nammaġinak inti, sa? Sorry, ħat fejla għatlaqat. Ma nimmaġinak, xta? Ma nimmaġinak, xo fejla għat? Jien nimmaġinak vera. Għana, jidem minni xie fissat. Pero l-affarijiet disorganizzati jdejquni. Ħafna jdejquni. Ok. U għem minn jgħid li għandi forsi jista' jkun xi naqra ta' OCD għax jekk eżempju l-argument daqiet fuq il-mejda u l-mejda tarfijiet hekk. Nara hekk ikun qed nagħmlu pariċċ il- Imma ħana jgħidilkom. Ġi dak it-tip tal-inkwatri wkoll sorry. Fil-fatt hemm inkwatru hemm barra qed dejjaqni qed naqra naqra. Kont sarajlek għax għadu ġej laqgħet l-inkwatru llum. Ċertu, imma ċertu affarijiet għandna tant affarijiet fil-ħajja mhux ħela ta' ħin. Mhux ħela ta' ħin. X'inhu ħela? Toqgħod taħseb dawn l-affarijiet. Toqgħod taħseb fuq dawn l-affarijiet. Aw tant affarijiet tista' taħseb fuqhom u tagħmel. Le, mhux għax naħseb jiena għax narax quddiem minn oranġat dak il-ħin. Isma' nina pereżempju kellil tal-familja issa fil-festi. Jew bla żarbun. Jew nkella li bistom daw il-kavera u xejdulhom. Deqgħet jitħabija xejn li qishom ħajoperaw kollha. Ma le. Jiena ma nitqax bik, però jiena ma nitqaħħomx jiena, jiena nkun ġa ġewwa ngħidlek f'idejk biex. Hija ma imma taf kemm ikun hemm James barra u hekk. Insomma, ħanitkellmu fuq dan u aktar żax ġeja tagħna. Intom x'tagħmlu? Meta telqgħu n-nies id-dar, għajdunna batunna fuq Facebook x'taħsbu hekk. Intom ħanitkellmu magħhom dalwatt. Oh, ħanitkellmu magħhom dalwatt, ħanibdew milli nisimgħu il-vuċi ta' ħatlif Christian Oding. You're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you're a light of the path. I don't care. Tear me apart. I don't care if you do. Cause in a sky full of stars, I think I saw you. Thank you.
Bravo! Lura maħna u ħalli nibdew bil-insiru nafu iktar, ħalli nibdew il-mistidnin tijaj tajjeb. Nibdew min tijaj. Għanna maħna l-Mauro Kitcher, stilista tax-xar. Ekku. U kantant il-ġajd dal-axħar ġajna għarajni kekke, kif xie festi. Ġajna għarajni xena, eżat. U. Ejju, ekku. Imma missijajtu, ekk ħafna l-kant. Dimmissijaw, la tkun xaħġa ġofik, bla ma trid tibqa' ġofik, taf kif? Stilista tax-xar. X'ti preferi bħala jkollok tażel ismoni full time, karriera full time, waħda minnhom l-istilista tax-xar, jew li tkun kantant full time, x'tagħżel? Ha diffiċli, ġifieri jekk ikolli noħodha fil-kuntest għax Malta nażel l-istilista tax-xar. Għax nemmen li Malta biex tkun full time singer kantant naħseb hija naqra diffiċli. Finanzjarjament hija, ma naħseb kieku ngħix barra mbagħad nippreferi full time kantant. Mhux hekk. Xie West End, jewe? Mux ek. Bat inti għandek l-istil tijak li jmur tajjeb ħafna. Mur, naħseb ma l-West End. Ismani, inti, jekk inti tkun ġili ġrat, lekk li tkun per eżempju għaddej jew fil-ħanut jew id-dar, t-nadda fuq iċa pillek xaħat u għamur nħidu kafe. Le, mela ħanibdew ċara. Fil-ħanut le. Għax jekk inkun xor nibqa' xogħol. Le, ovvja, biex ħajkollok. Xi waħda xi waħda tagħmilha kaler u tħaddiha bil-fuq il-maċara. Le, le, le. Le, ma kien kun qed inna fid-dar u jċerna fiċ-ċempilli oħti tgħid li tagħmel xi ħaġa nidri jgħu peżempju naħsel l-art. Tgħid li titlaq minn idejk tiġi tieħu kafe għandi mmur. Mbagħad inkompli wara. U bil-barmil għandi t-sigti bħalek, eżat jena. Mbagħad inkompli wara. Ew, u warajt isma. Jien ma nagħmel iżgur, per eżempju. Għax apposti ma. Dej, ma eħe. Anzi, taf x'ngħid bħalkom l-iktar nies li jgħixu. Li tgħix. Ma fil-verità ġo żmar, id-dejja hom il-kelma fissati, ma fil-verità huma fissati. Fil-fatti. Għax id-dejja hom il-kelma fissati, allura jibidluha f'kelma oħra li tfisser l-istess bażikament. Taf li maħħadi. Ejja. Anke di drajnija, OCD, jina OCD. All right, imma fissati vera, mux ek, mux verita. Ismani, Carmen, inti tewmija identika toħtok. Ħadd ma jarafna. Ħadd. U iktar ma nikbru, iktar għar. Iktar tiġu l-istess. U għanna l-istil ta' xar differenti, imma xorta, manna l-vuċi, l-mossi, anka jekk tkun qed titkellem u taddi, tgħiddi Carmen. Imma ħadd ma jarafna, laqas il-ġenituri tagħna ma jarafna. Di kbira, isma itluf il-Facebook taħħa ħalli tarawa. Kumbratjana li n-nessi u koll jenna t-falta u min. Ekku. Il-problema jie li jaxbuni stramba mentri jim minix, jajdu di ġara la Carmen illum, ma kelmitnix. Għat ma nkunx jienu. Għat kun uħta, għax inti tħob titkellem, inti u koll, mux l-ewel darba, illi tħalli l-barmil fil-nofs, u jkollok xaħġa jtmur jinnaf, tipprova l-ħwejjeġ. Speċjalment fil-qasam nitlaq, għal-modeling nitlaq. Titlaq għal-modeling. Fejn nagħmel bżonnijiet. Ujja. Il-bżonnijiet nara li jara ma nitlaq. Imma sena din tal-barmil, ġifieri tkun qed tagħmel xi ħaġa. U tħalli kollox. Mhux ħadd tħalli ħaw ta' tagħmlu pereżempju fil-ġempa. Mhux ħadd tħalli ħaw hawn. Le, ma tkun qed tagħmel pereżempju jiena f'kamra u ma l-estejtix pereżempju. Le nitlaq ta'. Aka sodda, kemm bżonn ma ssirx. Ma tisser wara. Mhux hekk. Mela, mhux għadhom mhux affarijiet. Speċjalment meta għamil sniema naħdimx, għamil disa snin ma naħdimx, jina jgħidu jina s-sinjura u jina s-seftura. Mela. L-lum għandi għab titnam, jek ma sal-ċillum s-sirada. O mela. Jina nemmen li s-sodda, eżempju, mux ħatta ġa turqot fija fil-ħaġija, l-għura mux ħatta ġa vinimx. Mela, l-għura t-nħasilx, mux ħatta ġa t-nħasil u t-tħammeċ nħasilx. Imma l-ħasilu għad differenti. Ma la. Ma tieni t-nipapra fil-ħasil, ġim t-nħasil t-tletta bit kol-jum. Ma l-għura mux ħatta ġa t-tħammeċ, ma t-nħasilx, l-sess s-sodda t-tħamela. Għalfej tamela. Ila, kull jirtana nadifa s-sodda li. Ma la fġeja ti għajlu. Qabel ma ħadd jisni, mela Fernando. Fernando, inti kemm bin-natura tax-xogħol tiegħek, inti mort ħafna postijiet. Ekku. Illi jew ikun diffiċli jew il-flajt ikun twil naħseb iddum ħafna ħin ma tinħass. Mela 15-il sija, 12-il sija, dik saret il-ħajja normali tiegħi llum il-ġurnata li. Tint mesaħ forsi bil-wipes jew xi ħaġa. Imma fuq l-ajruplan jtuk, ġifier pereżempju jtuk il biex taħseb snienek pereżempju. Eh, u nużom ta' ġifier. Jtuk il-kit, ġifier, tiġ fuq il-kit tu m'hemmx tagħmel. Inti d-dar jekk ma tiġix il-housekeeper. Kollox kif kien jibqa'. Jiena ngħix.
ma ġiex persuni oħra, allura minna patt. Biex ma nġildux, naqbdu, ġibna referi, jisima l-housekeeper, fuq daw l-affarijiet tħuħsibi, u ma nindaħlux. Issa, iż-żewġ persuni l-oħra li jgħixu miegħek, iffissati jew ukoll bħalek rilassati? Tajjeb inseħħukhom ir-rilassati? Ftehmna bir-referi. Allura aħna qatt ma jkollna xi ngħidu fuq dak id-dipartiment. U dejjem ikollna nadif, ġifieri. Dejjem nadif. Ħadd minnkom ma jħalli l-platti għall-għada, pereżempju, ġieli tħall filgħaxija. Għallek il-platti għall-għada. Għantu għam kot għallu. Diskussjoni li għabba għija għabel dejna l-program. Per esempio, għabel norqot u lajtazza u xobta t-silma, I don't mind għalli għaf fissink u bat fil-ħodu għamela. Fim, per esempio, vinz u il-raġel t-tifel jiklu għafna tard għabba li jikunu l-futbol u jiġu fi 9 u kwart. Musen umna, jikunu kielu. Un naħsel il-platti ta' le, un bat fil-kasna minnu fil-ħodu. Jien nisbarazzo kollox fid-dishwasher. Inti tfakol, għax inti jekk meta tkellimna miegħek, kull meta semmejna lek il-ħasili, il-dishwasher u washing machine. Ma sma kollox automatic. Kollox li jlesti waħdu. Kemm għandix nambirakom hi proset, kemm nambir għax xina imma sa fuq iħaddur terġa' xina anke umnuħu bela te. Nofs ta' lejl, irid nara l-makna di imma biex tagħmel. Inti Nancy bħali jew? Nħodilu minn. Eh? Kull qed tixrob u nħodilu x'aħsilha. Nancy dak it-tif. Fil-fatt, l-ewwel semja, Nancy! Ja ħabib għadana. U ta' fuqha ħafna wkoll minn barra qed tagħmel bħalissa. Fil-fatt inti għandek tewmin illum għandhom 26 sena. Eżatt. Huwa minn ġimgħa d-dieħla. Proset, nawgrawlhom minn hawnhekk, naflet tgħawna bħalissa. Brandon Wayne. Brandon Wayne illi batew xi naqra wkoll minħabba l-indafa ngħidu kif inhi. Iġveri, aħna najdu l-verità, imma ovvjament, ikun hemm min imbagħad ta' warajna kif ngħidin għalik xi kultant li vera mbagħad tista' kif titħares mill-aspett l-ieħor ukoll. X'kont tagħmel inti għadhom usemmu ilek sal-lura ta' snin kollu, meta kienu jieklu tfal x'kont. Huma ġabulni konxja, konxja li nagħmel hekk kont. Huma tieklu mal-mejda, jiena rkubtejha bil-ħuber għall-istanna l-fark. Iġveri kont tkun bil-vacuum cleaner. Tistenna li waqgħu il-farka u inti tixbora. Eħe. Mindu ma tnixxek għax ma ċanti dak il-ħin, ovvjament. Ma nafli ma kienx kien l-estremu. Imma insomma jiena naf ukoll li insellu għal Ruben minn hawnhekk il-partner tiegħek. Noħodlu tazza minn idu l dak. Toħodlu tazza minn idu waqt li kienet tixrob. Fuq tas-sikkina. Lestint. Ġifri għal naqra. Għalhekk is-sajjina. Oh, min jaf kemm il-darba daħal jinħassel fix-xawer u jkun literalment ħajmut għaliex tkun kollha bleach. Tkun daħleti, sprejat kull imkien bleach, natfittu dak it-tfal. Bleach għandi ħafna stejjer. Isma'ni, taf x'qed ngħidlek mela meta mmorru niklu magħhom. Ruben pinta minn era li jxrob f'kemm il-enerġija. Ġifier jeżgħu li ħadu ħodilu. Jaf x'jitħab għalisna. Vince, inti wkoll, inti fis-sens, Vince, għandna l-Mawro hawnhekk il-partner tiegħek, però opposti fil-verità. Ħafna opposti. Ma tarakx xi kultant saħmejt xi ħaġa kontrija mal-verità li forsi żejjed meta tkun hekk ħa ngħidu fissat ħa l-indafa. Jiena nħobb l-indafa, nħobb l-organizzazzjoni, jiena naħseb illi bażikament mhux qed nagħlmu ta' imma tinġibu fi triq tajba. Jiena hekk nifhimha. Inti meta kont żgħir imma minn meta kont żgħir kont hekk u għattek. Iva, iva, jiena mrobbi ġo familja li kienu fissati. Jiena niddeqa nuża l-kelma fissati, nuża l-kelma illi jiena bniedem organizzat f'kollox imma mhux fid-dar biss. Meta jitlu d-dar, Mawru speċjalment jgħidli xi ħadd għandaf għandek, kemm għandek spulit, kemm għandek kull imkien organizzat, ma jiġix kollox. Mhux hekk. Mis-sema le? Mhux hekk. Taħdem għalih l-oġġett. Taħdem għalih. U inti, sorry, ħanajdilek, kemm inti il-housekeepers qataw album minnek. Ejja, ejja. Qataw album. Fil-fatt kienu jgħidu li jisma' inti b'nidem minn li għandek ħafna impenji ġifieri għax ma ġibx housekeeper biex tajnek ftit u provajt ġifieri, però I made it a point il qabel tiġi innaddaf kull imkien ma tmux issib x'imkien maħmuġ u wara li titlaq nerġa' ndur waraja għax jiena tiegħi tajjeb ġifieri. Dik da xi problema. Taf li nismagħha dik minn għand nies ukoll li jiena tfuq qabel. Ejja, ejja, ejja. Biex. U ma kienx twerti du allura. Le, żgull li le, ħadd ma jkollox inti. Eżatt. U inti meta jkollok in-nies, meta jkollkom in-nies x'inhi Mawro? Għalhekk ma ngħinux fit-tindif tad-dar biex ma jdurx warajja. Jiena smajt li meta jkollok in-nies wara titnaddaf.
ikun biex jenikun. Bazzikament, New Year's Eve, per eżempju, jikolli mal-40 persuna d-dar, kif jitilqu, anytime jena ritin naddaf. Light. New Year's Eve, mela tamlu tokki ta' nofsilli. Eżat, eżat. Nipqaw għaddejjien, eżat, kif jitilqu. Kulħat jitlaq jorqot, ovvjament, minn ħajqot id-dar mija l-oħrajn jħorġu l-barra, pero jena ritin naddaf light. Iġja fu jkunu kmini fil-għod. Ma jimportax. Ma jimportax, ma narqotx inkella, minn hija problema. Pero jena minix imdejja b'di s-situazzjoni, I enjoy it. Dik importanti, għax nieħdu pjaċin nagħmluha. Ma tasbux li aħna qed nagħmlu xi ħaġa li. Le, kieku ma nagħmilix ta'. Nieħdu pjaċin nagħmluha. Taf x'ħan good for you. Good on you, good for you. Taf x'għed niftakar insellu minn hawnhekk għall-lira, meta kelli lil-lira fil-biżmit tal-festiw jiena tilla tinti waħda minn dawk li tfarfar kuljum, qed tinx tagħmel, tinhem farfar kuljum fil-ħodu. Nifhem dik waħda kollu l-familja, ma jew qed minn dawk li mfarfar fil-ħodu. Naħseb ira man-naħa tagħna tagħmel, ma nafx. Insellu għalija minnhom. Jurgen, inti mbagħad min-naħa l-oħra, rajt apparti li inti fuqek ukoll nadif, però anki x-xogħol, ġifi jiena xi ħaġa li smajt fuqek ukoll anke l-iskrivanija li tkollok kollox eżatt. Jiena mbagħad differenti. Jekk ikoll il-karti ma niddiqax inkun qed naħdem inti le. Le le waqt ix-xogħol irid xorta waħda kollox organizzat. U bdejt nisma' lil sħabi qegħdin jitkellmu pereżempju. Id-dar stess tagħna naf li aħna notfa d-dar ġifieri l-mammi ffissata bħali, alla vojla naf li taħsel tazza tajba, malli noħroġ tazza minn ġol kabord, irid nonfħela biex hekk ikun hemm xi trab, pereżempju, it's in my mind, titlaq minn ġol tazza. Per eżempju, morġu hotel, tiġix tajli nuża r-remote tal-hotel, nqabad il-ħadd ieħor juża. Għax nibżam il-germs, hija fuq jibda jgħid li għandi ħafna germs għaddejjin fuq idi. Jew kellha mhux xi bathroom pereżempju pubblika. Tajli x'ammis il-flashing bidejja ta' naqbad extra toilet paper ma nafsu biha. Daf moħħi. Imma dim il-dan immaġina germs tilajn. Minn dejjem kienet. Minn dejjem kienet hekk, minn dejjem. U jiena nuħu gost meta xagħti jgħid li inti fissat, għax eħe naħseb jiena fissat. Għalek norqot komdu, għalek id-dar nkun rilassat, għax naf li għandi d-dar pupilla, jisu ħadd ma jgħix fiha. Dejjem nadifa. U tiġix tgħidli ma nagħmilx is-sodda fil-għodu, l-ewwel ħaġa li nagħmel dik. Irrid nara kull imkien nadif, bis-sodda mqalba. Ma nafx hekk jaqbadni ħafna anzjetà. Ma nkunx komdu d-dar, naf li għandi xi ħaġa mqalba. Jew kellha murġa xi take away. Għax tisti forsi quddiem in-nies. Kulkom mhux ħa nisti, ma nafx mhux daf moħħi. Ma nafx. Rajin nimsaħ. Nibda nimmaġinu l-forsi kulħadd nadif. Dik il-baħ ta' naqra jien, tiftakar fil-bidu li kont tafni, kont nimsaħ il-furketta u s-sikkina wkoll. Ġieli ta' msaħ. Kont inġala jisti. Mmur nikolx imkien nimsaħ il-furketta u s-sikkina. Imma l-mami darritni hekk inselli għalhom minn hawnhekk. Anzi meta konna nsifru fil-bidu, kienet tibatu b'ommu tibatu bil-lożor. U konna oġi ġallu. Għadda s-sista tajdli. Billa s-sista. Le, vera, s-san t-kelmu fuqom daw. Ta' minnħabba li għaw il-bret ma' jtsura kjeżistu. U f'daw il-lukanti ta' kif. Allora, mistek titla bil-sista. Tajdli, tajdli ħattom l-investi. U l-axħal li konna s-sifirna s-sifirna fuq xogħol u ħadna bagalija żgħira. U għast li jibajn, s-sista dam, għarissa, s-seletta fil-ma ħattom. Jena ta' xna. Investi għal-qos, nima. Impoġġi xu għaman, jena ma' noċ nuħu investi u għek, nuħu xu għaman, wieħed mid-dar tagħna, ovvjament. Użaħal ħafna affarijiet. Impoġġi xu għaman taħt rasi, biex ma' mismani maħadda. Mela, ħakkunu ma'kom dal-waqt se jibda l-lob tagħna pa' magħna x'illum il-kbira du ġejje. Imma tara minnu bħali, ha, rock, tajt qalbek inti.